Kien preċiżament 10 snin ilu meta tħabbret il-mewt tal-professur Guido De Marco li f'karriera mimlija okkupa b'suċċess karigi għolja fosthom President ta' Malta, President tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti, Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, Segretarju Ġenerali tal-Partit u kullana ta' suċċess fil-karriera preċedenti bħala avukat. Guido De Marco ħalla din id-dinja fl-età ta' 79 sena u kien miet wara li sofra attakk ta' qalb waqt li kien fid-dar tiegħu stess. De Marco twieled fit-22 ta' Lulju tal-1931 u ħadd trobbija tiegħu għall-Ken tas-Santwarju tal-Madonna tal-Karmnu fil-Belt Valletta u kien igradwa bħala avukat fl-1955 u ġie elett tal-ewwel darba fil-Parlament Malti fl-1966. Guido De Marco jissemma fost l-oħrajn għal meta ddefenda l-Bittru Pawl Busuttil li kien sar fuqu frame-up biex jitfgħu ħtijiet ħaddieħor fuqu dwar l-assassinju ta' Raymond Caruana, kien ukoll strumentali fit-taħdidiet li saru ma' Mintoff wara l-elezzjoni ta' Diċembru tal-1981 li tagħti riżultat pervers fejn minkejja li l-Partit Nazzjonalista ġab il-maġġoranza assoluta tal-voti ingħata 3 siġġijiet anqas fil-Parlament mill-Partit Laburista u għaldaqstant il-Partit Laburista gverna kontra ir-rieda tal-poplu. U kien għalliem tal-liġi fl-Università ta' Malta, bosta studenti għaddew minn taħtu biex illum saru avukati u baqa' jgħallem anki meta kien President ta' Repubblika. Fil-perjodu meta kien President huwa wkoll kiseb l-istima ta' kulħadd u kien den ta' bilħaq tal-karika li jokkupa. Il-funeral statali kien sar fis-16 ta' Wissu tal-2010 fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Illum il-memorja tiegħu għadha markata permezz ta' monument li jinsab eżatt biswit il-qorti.